Wara li tlestow l-elezzjonijiet każwali għaż-żewġ partiti politiċi kien imiss li jidħol fis-seħħ il-mekkaniżmu għall-bilanċ tal-ġeneru fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Cressida Gallia ġiet eletta mill-ewwel distrett elettorali b'total ta' 2094 vot minn kwota 3844 vot. Fl-Arabela ġiet eletta wkoll mill-ewwel distrett elettorali b'total ta' 1520 vot minn kwota ta' 3844 vot. Francesca Zarb ġiet eletta minn distrett elettorali b'total ta' 1331 vot minn kwota 3827 vot. Jana Borġ de Bonogrek ġiet eletta minn distrett elettorali b'total ta' 1208 vot minn kwota ta' 4028 vot. Deborah Xkembri mill-ġdid reġgħet ġiet eletta fil-Parlament mit-12 distrett elettorali b'total ta' 847 vot minn kwota 3489 vot. Romilda Zarb ġiet eletta minn distrett elettorali b'total ta' 755 vot minn kwota 3827 vot. Sattant, is-sitt kandidati nisa li ġew eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista huma Bernice Bonello, Julie Zara, Norma Camilleri, Annabel Ċirja, Marilena Gawċi u Mirjana Testaferra ta' Denoto. Dan ifisser li f'din il-leġislatura mill-indipendenza l-hawn se jkun hawn rekord ta' nisa eletti fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż hekk kif ġew eletti 27 mara. Kollox fil-Parlament li se jiftaħ nhar is-Sibt li ġej se jkun hemm kollox 79 deputat, l-istess ammont li kien hemm fil-leġislatura li għaddiet.